Minkejja li l-bidja ma tikkontribwixxix ħafna għat tkabbir ekonomiku kif ukoll l-impjiegi, hekk tibda l-unika sentenza fid-diskors tal-baġit tas-sena d-dieħla li mbagħad ma joħroġ bi proposta waħda sabiex dan is-settur jerġa' jqum fuq saqajh. Net News illum tkellem ma' Malcolm Borge dwar dan. Budget 2019. Kif laqathom lill-bdiewa? Kieku laqathom b'xi mod kont ngħidlek. Il-bdiewa Maltin u Awċin għandhom bżonn numru ta' riformi, numru ta' strutturi ġodda li sfortunatament il-budget ma semma xejn fuqhom. Malcolm Borge qal li jidher ċar li m'hemmx irrieda politika li dan is-settur jerġa' jieħu r-ruħ u qal li jekk is-sitwazzjoni ma tingħatax l-attenzjoni mistħoqqa, pajjiżna se jitlef darba l dejjem il-bidja tal-prodott lokali. Inna sena wara sena nistennew li forsi din il-pitkalija titranġa. Però ma sar kważi xejn. Borge semma l-problemi tal-ilma, dik tal-artijiet, kif ukoll il-problemi fl-istruttura fiżika u iktar organizzattiva fil-pitkalija. Jiena qatt pubblikament li jekk nibqgħu bit-trends li għandna bħalissa, il-bidja Maltija nibdew naraw l-aħħar ftit nifsijiet tagħha 15-20 sena oħra. U hemm min jgħid li qed inkun ottimist. Jiġifieri jekk nibqgħu bit-trends li qegħdin fihom li l-bdiewa allura mhux qed ikunu inċentivati u allura mhux qed jaqalgħu l-biżżejjed flus biex jgħixu l-familja tagħhom, il-bdiewa qegħdin iżarmaw, diġà kien hemm numru sostanzjali ta' bdiewa li żarmaw u allura wieħed qed nitilfu l-ewwel qed nitilfu il-kustodji tal-ambjent rurali tagħna, imma qed nitilfu wkoll il-produttur tal-ikel tagħna. Malcolm Borge wera tħassib serju dwar in-nuqqas ta' rieda min-naħa tal-Gvern għat-titjib f'dan il-qasam li qed tissarraf fi qtieħ il-qalb għal ħafna bdiewa.